Matthew Azzopardi żagħżugħ ta' 26 sena mill-Mosta huwa l-ewwel vittma ta' din is-sena fit-toroq Maltin fl-ewwel ġurnata tas-sena l-ġdida. Matthew Azzopardi miet wara li l-ħadd fil-għaxija kien involut f'inċident bil-mutur fi Vjal l-Indipendenza fil-Mosta. L-inċident seħħ għal ħabta tal-10:10 ta' filgħaxija, meta l xi raġuni iż-żagħżugħ tilef il-kontroll tal-mutur u ħabad van tat-tip Isuzu li kien qed jinstaq minn raġel ta' 39 sena. Konsegwenza tal-impatt, is-sewwieq tal-mutur inqabad mal-parti ta' taħt il-van. Għaldaqstant, issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jassistu lix-xufier kif ukoll ambulanza. Wara tentattivi biex jingħata l-ewwel assistenza fuq il-post, Matthew Azzopardi baqa' ma rrispondiex u ttieħed l-isptar għal aktar kura, iżda kien konfermat mejjed ftit tal-ħin wara. Hekk kif bdiet tiġri l-aħbar tal-mewt ta' Matthew, għexieren bdew jiktbu diversi messaġġi fuq il-midja soċjali, b'mod speċjali messaġġi emozzjonali mingħand nies li kienu jafuh. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo fejn ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata.